Ninsabu fi gwerra sikta, l-għadu ma nafuħx. Dik hija r-realtà tal-pandemija li qed ngħixu bħalissa u għaldaqstant il-Gvern Malti ħadd deċiżjoni fiċ-ċirkostanzi preżenti. Waqt il-bulettin tal-aħbarijiet ta' One News, il-Prim Ministru Robert Abela kien ċaru tkellem dwar 3 deċiżjonijiet bla preċedent li ttieħdu b'mod unanimu mill-Kabinett brabta mal-immigrazzjoni sabiex saħħet il-poplu Malti Wawċi tiġi salvagwardjata. Għalli dak l-Unjoni Ewropea offrit issarfet bis-solidarjetà u simpatija u l-istess qed jagħmel il-Gvern Malti. Mal-Unjoni Ewropea nibqgħu nagħmlu l-abbokkamenti biex jgħinuna jekk jibqgħu ma jgħinunix allura jkollna niddefendu l-pożizzjoni tagħna u niddefendu x-xtut tagħna. Fuq dan l-istazzjon il-Prim Ministru spjega kif fit-3 ta' April il-Gvern ikkomunika mal-bastimenti tal-għaqdiet mhux governattivi u qalilhom b'mod ċar li l-persuni li jsalvaw huma jridu jittieħdu fil-pajjiż li tiegħu l-bastiment itajjar il-bandiera. Saħaq li mbagħad kellek sitwazzjonijiet partikolari fejn għandek dajjes li ma jtajrux bandiera ta' pajjiż u għalhekk dawn dew jitilqu mill-Libja mobbija bin-nies. Il-ħafna li rnexxilna nżommu dak in-nies ma jafuhomx u nifhmhom, però nassikura lil kulħadd illi l-kwantità enormi ta' dajjes illi jirnexxilna nżommu u hawnhekk bil-forsi rid insellem. Il-Forzi Armati tagħna partikolarment lill-Brigadier Jeffrey Kurmi kif ukoll il-Forzi Armati kollha tad-dedikazzjoni aħna qed naħdmu lejl u nar. Il-Prim Ministru fisser ukoll deċiżjoni importanti li għall-Gvern dik li jikkomunika anke mal-Unjoni Ewropea li l-portijiet tagħna ma joffrux port sigur u riżultat ta' dan mhux se jiddaħħlu aktar immigranti u l-Gvern Malti ma jistax jiggarantixxi salvataġġ ta' immigranti f'dawn iċ-ċirkostanzi preżenti. Dr. Abela saħaq li l-awtoritajiet se jibqgħu jissorveljaw xtutna u spjega kif kienet dajsa waħda li rnexxilha tidħol fiż-żona ta' salvataġġ ta' pajjiżna u għalhekk din biss kienet eċċezzjoni li daħlet. B'eċċezzjoni ta' din id-dajsa biss, din id-dajsa la darba qiegħda fl-erja tagħna diġà. Tidħol dajjes oħrajn il-pożizzjoni tagħna hija ma nistgħux niggarantixxu s-salvataġġ tagħhom. Id-deċiżjoni ġiet komunikata, kulħadd jaf biha, illum m'hemm skużi dwarha. Il-Prim Ministru spjega l-miżuri ta' prekawzzjonijiet li ttieħdu għad-dajsa partikolari li ddaħlet. Meta għandek is-saħħa tal-poplu tagħna li tista' tiġi preġudikata, hemmhekk ikollok tipprioritizza. U anke fuq did-dajsa illi daħlet għamilna numru ta' salvagwardji. L-ewwel waħda, kull persuna li daħlet ġiet ittestjata, ġiet swabjata għal COVID-19. It-tieni miżura illi ħadna hija li tpoġġew f'iżolament waħedhom ġifieri ma tpoġġewx ma' ħadd ieħor, imma f'iżolament. It-tielet miżura hija li se jinżammu f'detenzjoni. Fil-waqt li għadda messaġġ ta' kuraġġ għall poplu Malti Wawċi, il-Prim Ministru Robert Abela qala b'appell importanti sabiex nelbu m'għandumux din il-pandemija. Ġejjin ġimgħatej kruċjali. Make or break. U mhux se noqgħod nomod kliemi, jekk se nkunu dixxiplinati u dixxiplinati ħafna, se noħorġu mill-perjodu kemm jista' jkun malajr, jekk se nillaxkaw fid-dixxiplina u responsabilità tagħna, allura se ndumu nkaxkru. Se ndumu nkaxkru u ma jiġux esklużi miżuri aktar riġidi. Jekk iridu mmorru f'dik id-direzzjoni dal-weekend, kulħadd għandu jmur fil-bajjiet, kulħadd għandu joqgħod jiġri barra, ir-reazzjoni tiegħi nhar it-tnejn se tkun inżid il-miżuri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.